Hekk kif it-tellieqa l-mexxej ġdid tal-Partit Laburista tersaq lejn l-aħħar ġimagħtejn tagħha, il-kandidati komplew iwedu fuq li jwedu. Fost dawn, id-deputat Prim Ministru Chris Fearn li f'intervista fuq ir-Radju Laburista qal li se jkun qed ikabbar il-kabinett. Ħafna huma dawk li qed iqisu dan bħala tentattiv biex jirbaħ il-voti u biex jikkuntenta lil ħafna deputati tal-Labor li bħalissa jinsabu urtati bil-gvern tagħhom stess. Jekk Chris Fearn isir Prim Ministru u jkabbar il-kabinett, allura ser ikun qed iżid ukoll spiża oħra fuq il-poplu Malti għal gwadan tal-ftit tal-qalba. Dan għaliex Joseph Muscat diġà kellu l-akbar kabinett fl-istorja ta' Malta u wieħed mill-akbar fid-dinja. Waqt din l-intervista, Chris Fearn kompla jipprova jintoġob mal-militanti laburisti hekk kif qal li bih bħala mexxej il-Labor ser jirbaħ l-elezzjoni b'maġġoranza qawwija. Din id-dikjarazzjoni tiġi wara li Fearn tul il-kampanja tiegħu diġà wera biċ-ċar li ftit li xejn jimpurtah minn Malta, iżda jimpurtah biss mill-Laburisti. Dik nar jiena ħlift illi sakemm indum ħajjien ma nerġax nara li l-Partit Nazzjonalista jerġa' ikun xi darba fil-gvern. Fost dan kollu, għalkemm qed iwieħed paġna ġdida, Fearn baqa' jisħaq li dejjem ħadem ma' Joseph Muscat spalla ma' spalla għal snin sħaħ. Fl-istess perjodu fejn Muscat qed jinkixef b'relazzjoni mill-qrib ma' Jorgen Fenech u l-irċieva rigali ta' eluf ta' euro mingħand dak li hu akkużat bħala kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Dan il-kliem minn Chris Fearn jasal inqas minn 24 siegħa minn meta Joseph Muscat kien magħżul ir-raġel tas-sena għal kriminalità organizzata u għal korruzzjoni għas-sena 2019.